ħanaqraw minn Mattew 12 minn vers 33 sa 42. Isimgħu l-kelma tal-Mulej. Jew tagħmel is-siġra tajba u l-frott tagħha ikun tajjeb, inkella tagħmel is-siġra mħassra u l-frott tagħha jkun imħassar. Għax is-siġra tingħaraf mill-frott tagħha. Nisel li fat, kif tistgħu li intom ħżiena titkellmu ħwejjeġ tajba? Għax mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Il-bniedem tajjeb, mit-teżor tajjeb tiegħu joħroġ ħwejjeġ tajba. U l-bniedem ħażin, mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ ħwejjeġ ħżiena. U ngħidilkom illi kull kelma traskurata li n-nies jitkellmu għad iroddu reżukont dwarha f'jum il-ġudizzju. Għax minn kliemek tkun ġustifikat u minn kliemek tkun ikkundannat. Imbagħad weġbuh xi wħud mill-iskribi u l-Fariżej bilha qalu għallim, irridu naraw sinjal mirakolus minn għandek. Imma hu wieġeb qalilhom ġenerazzjoni ħażina u adultera tiddomanda sinjal mirakolus. Frattant, ebda sinjal mhu se jingħatalaħ li fis-sinjal ta' Ġona l-profeta. Għax bħalma Ġona kien fżaq il-balena għal 3 ijiem u 3 iljieli, hekk se jkun bin il-bniedem f'qalb l-art għal 3 ijiem u 3 iljieli. L-irġiel Nineviti għad iqumu fil-ġudizzju ma' dil ġenerazzjoni u jikkundannawha għax nidmu bil-predikazzjoni ta' Ġona. U wara, hawn tinsab xi ħaġa akbar minn Ġona. Is-sultana tan-nofsinhar għad titqajjem fil-ġudizzju ma' dil ġenerazzjoni u tikkundannaw għax ġiet minn trub fl-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U wara, hawn tinsab xi ħaġa akbar minn Salamun. Amen. Qegħdin ngħixu f'dinja l-aħwa li kollox jgħaddi. U n-nies għandhom ħabta jiddeskrivu xulxin kulħadd bażikament huwa tajjeb. M'hemmx differenza. Opinjonijiet differenti ma nittollaw għal xulxin għax fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll fraternità waħda, umanità waħda u m'hemmx distinzjoni bejnietna. Żball kbir. Għax l-iskrittura tiġħad din il-tip ta' raġunar u tippreżenta dejjem li intom li taqraw is-salmi tafu li hemm il-ġusti u l-inġusti. Hemm il-ħżiena u t-tajbin. Hemm dawk li bżgħu minn Alla u dawk li m'għandhomx il-biża' tal-Alla. Hemm nies li għadhom fid-dlam, hemm nies li nħarġu għad-dawl meravigliuż ta' Kristu. Il-ġusti u l-inġusti. Darba qed nitkellem wieħed qalli u qed nenfasizzaw dan il-punt u qalli ma kif jingħarfu l-ġusti. Mistoqsija tajba. Kif jingħarfu l-ġusti? Pereżempju, Luqa semmilna koppja anzjana, Elisabetta u Zakkarija, illi dwarhom jgħidilna illi kienu nies ġusti quddiem Alla. Luqa 1:6. It-tnejn kienu ġusti quddiem Alla. U jgħidilna x'jiġifieri ġusti. Jimxu bl-ħtija fil-kmandamenti u l-ordinanzi kollha tas-sit. Il-bniedem ġust tarfu il għaliex l-istil ta' ħajtu hija ubbidjenza regolari, ubbidjenza sinċira u meta jotor, meta jitfixkel, jali u jiddispjaċih u malaj kemm jista' jkun idur lura li Alla. Għaliex jaf illi Alla l-ħnina tiegħu hija ma' dawk li jfittxuh fis-sewwa, jfittxuh fil-verità. U allura rridu narfu illi iva hemm il-ġusti, hemm l-inġusti. U Ġesu infatti dan il-punt jagħmlu billi isemmi siġra tajba u siġra ħażina. Siġra ħażina hija siġra li ħansemmu s-siġra tal-lewsmor. Siġra tal-lewsmor x'is tagħmel biha. Però il-bidwi jista' jaqtagħha kważi mill-qiegħ. Ħadi l-azzok prinċipali u ilaqqam siġra tal-ħawħ. U allura minn siġra ħażina li qiegħda hemmhekk terda tira tal-art u xejn iżjed, ittrasforma bidilha f'siġra tajba li tagħmel frott tajjeb.
ġesu qed jagħmel dal-punt, jew tagħmel siġra tajba u l-frott tagħha jkun tajjeb. Inkella tagħmel is-siġra mħassra u l-frott tagħha jkun mħassra. Ġifier il-bniedem milli għandu skont in-natura tiegħu se jagħtik. Jekk inti ġust, se timxi fil-ġustizzja. Jekk inti inġust, se tieħu pjaċir fil-ħmieġ u fil-korruzzjoni ta' ruħek. U xi ħaġa li tikxifna wkoll apparti l-imġiba tagħna jew ukoll id-diskors tagħna. Il-fom huwa t-termometru tar-ruħ, jurik il-qagħda ta' ruħek x'inhi skont x'tajt u anke x'ma tajtx. Bħala regola ġenerali. Midinbin in-nies tad-dinja l-iżbal radikali tagħhom huwa wieħed illi jippruvaw jagħmlu nfushom tajbin. Immaġina siġra imħassra, tajjeb, imħassra, jew siġra ħażina. Irid tipprova tagħmel li nfissa leha, irid ikun hemm intervent fuqha minn xi ħadd ieħor. F'dal-każ mill-bidwi, irid jibdlilha n-natura tagħha. Irid jagħmilha minn siġra ħażina irid jagħmilha siġra tajba. U ovvjament dan huwa l-emil tagħna. L-emil tagħna fuqna altrimenti aħna kif aħna ulied Eva ma nistgħu nagħmlu xejn ħlief ħażen. Għaliex? Għax aħna ħażiena. Ġeremija 13 vers 23 dinna jista' l-Etjopjan jibdel il-lewn tal-ġilda tiegħu raġel iswed. Jista' b'xi mod tant jinħasel illi ma jibqax iswed? Ma jistax. Għax dik hija natura tiegħu. Jew jista' l-jupard ineħħ id-dbajja tiegħu? Jekk jistgħu imbagħad intom ukoll tistgħu tagħmlu tajjeb. Intom li mdorrijin jew aħjar ivvizzjati biex tagħmlu l-ħażen. Il-bniedem jiġi fid-dinja mitneb. Għandu inklinazzjoni għad-dnub, il-ħażen qiegħed fih u mal-ewwel ċans ħajurik x'inhu in-natura tiegħu. Is-siġra hija ħażina. U allura tkun bil-grazzja omnipotenti tagħha illi jibdel in-natura tagħna. Meta l-Bibja tkellem dwar it-twelid mill-ġdid, appuntu għandek nifs ta' ħajja ġdida mill-Ispiritu Santu fir-ruħ tiegħek biex inti tgħix quddiem Alla. Il-Bibja tgħidilna li Alla sakkar lil kulħadd fid-diżubbidjenza biex ikollu ħniena minn kulħadd. Jiġifieri, dawk kollha illi ħajsalvaw xi darba oħra se jsalvaw minħabba l-ħniena ta' Alla, mhux għax huma bidlu jew irriformaw li nfushom biżżejjed biex għamlu nfushom aċċettabbli quddiem Alla. Il-każ huwa tant kritiku illi Ġesu darba qal illi huwa impossibbli għal bniedem illi jsalva. Imma dak li huwa impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla. It-tama tagħna hija f'Alla illi kapaċi minn siġra mħassra jagħmilna siġra tajba illi tirrendi illi tipproduċi frott tajjeb. Għalfejn Ġesu hawnhekk qabad jitkellem dwar ukoll id-diskors tagħna. L-nies il-Fariżej u dak li kienu qed jopponuh sejħilhom onestament u ddeskrivihom kif propjament kienu nisel li faqat. Xejn komplimentus, kull min mhux konvertit, kull min ma jarafx li Ġesu huwa l-Messija tagħlla u li bih u bih biss għandna il-maħfra u l-aċċettazzjoni quddiem Alla, dan huwa nisel li faqat. Issa ovvjament jista' jkun ċivili u edukat u minn barra pulit, però fin-natura tiegħu huwa nisel li faqat u jgħid kif tistgħu intom ħżiena. Din hija il-fallacy tal-umanità. Il-bniedem jaħseb li hu tajjeb. Mentri fil-fatt huwa ħażin. Kif tistgħu intom li intom ħżiena titkellmu ħwejjeġ tajba? Għax mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Il-fom jikxfek, juri x'int,
xi tħobb, x'tixtieq, x'inhuma l-ambizzjoni ta' qalbek. Bil-fom, kif nesprimu nfusna regolarment nuru il-karattru veru tagħna. Il-diskors pervers tal-Farizej żvela jew kixifhom, kixef il-ħażen mistur f'qalbhom kienu qegħdin jopponuh Ġesu Kristu. U kienu ilhom jopponuh. Għandna il-Ġesu qed ifejjaq nhar ta' Sibt u huma sabu oġġezzjoni. Sabu oġġezzjoni. Ma ridux il-Ġesu jħenn għal-morda. L-istess ħaġa għamlu fis-sinagoga. Imbagħad waslu wkoll biex jgħidu smgħu din dan Ġesu ma jisħitx il-barra d-demonji ħlief Beelzebul, il-ħakkim tad-demonji. Nies reliġjużi, nies li attendu s-sinagoga u frattant waslu biex qalu dan l-statement, għamlu il-konklużjoni tagħhom dwar Ġesu ta' Nazaret kienet illi Ġesu huwa flega max-xitan u għalhekk għandu l-qawwa jkeċċ id-demonji. Fommok jikxef xejn f'qalbek. Hija serissima. Hija mod kif aħna nistgħu nindunaw fiex wasalna fejn qegħdin spiritwalment. X'inhi l-fehma tagħna dwar Ġesu Kristu? Li huwa sempliċement għallim bħalma kien Konfuċju, bħalma kien Mawmettu. Jew huwa binalla l-ħajja li niżel mis-smewwiet għallina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Bħalma qal Pietru int liben Alla, int il-Messija. Il-fehma tagħna dwar Ġesu turi aħniex ġusti jew le fl-aħħar mill-aħħar. Aħniex żbaljati radikalment jew inkella u allura jeħtieġ li nindmu u nikkonvertu le Alla. Huwa Alla li għamilna tajbin. Alla għala il-kulħadd fid-diżubbidjenza biex ikollu ħnina minn kulħadd. Alla huwa dak illi jagħmlek tajjeb bit-twelid mill-ġdid. Appena jagħmlek tajjeb u allura l-Bibja issa jaħlek ġust, imbagħad iva tibda miexi fil-modija tal-ġustizzja, mhux biss miexi fiha, ma tieħu pjaċir timxi fiha. U meta tiżvija tali u tindem. Impossibbli li bniedem ħażin jagħmel it-tajjeb biex isir tajjeb. Dina aħna konna blajnija, konna ngħixuha, konna naħsbu li billi nagħmlu ċertu riformi fil-ħajja, ċertu tibdil, ċertu riżoluzzjonijiet, ma nibqgħux għall-inqas esternament nidru ċivili u aċċettabbli wara daqshekk biżżejjed. Le. Il-bniedem ħażin impossibbli jagħmel it-tajjeb biex isir tajjeb. Għaliex il-Bibja f'Rumani 8 u vers 7 jgħidilna illi il-moħħ tal-laħam, il-ġifieri kif jaħsibha bniedem illi mhuwiex konvertit, il-moħħ tal-laħam huwa ostili għal Alla. Huwa kontra Alla. Ma jridx jaf b'Alla għax mhux sottomess għal-liġi tal-Alla. U lanqas ta' bil-ħaq mhu kapaċi jkun, mhuwiex kapaċi jkun sottomess għal-liġi tal-Alla. Mentri l-bniedem ġust taqraw Salm 119. Bniedem ġust jgħix, jitenna, jitaxxaq, joħlom bil-kelma tal-Alla irida f'ħajtu. Ja l-gwida tiegħu, is-sosten tiegħu, il-faraġġ tiegħu, l-inkoraġġiment tiegħu, hija kollox Alla. Dawk li huma fil-laħam però ma jistgħux jogħġbu l-Alla. Mhux qed ngħid l-Apostlu Pawlu. Dawk li huma fil-laħam, jiġifieri dawk li għadhom siġra ħażina, ma jistgħux jogħġbu l-Alla. Ġesu qiegħed jaraqna hawnhekk għal ħniena tal-Alla. Jekk ma jkunx hemm l-intervent divin fil-ħajja tagħna, ma nistgħux ninqalgħu mill-ispira, mill-fondoq, mill-ħammiela tad-dnub illi ninsabu fih. Vers 35 jgħidilna li bniedem tajjeb, mit-teżor tajjeb tiegħu joħroġ wejx tajba. L-għonet innutaw illi iva għal Ġesu hemm nies tajba, hemm nies ġusti. Hemm nies ġusti għax Alla għamilhom ġusti. Il-bniedem tajjeb, mit-teżor tajjeb tiegħu joħroġ wejx tajba. Imma l-bniedem ħażin, mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ wejjeġ ħżiena. Minn dak li għandek tagħti. Hija xi ħaġa naturali.
Jekk inti magħmul ġust u allura se tagħti għejxien ġust. Jekk inti ħażin ma tista' tagħmel xejn ħlief, tom u taffeċ fil-ħażen. Id-dnub, imqar dnub li huwa apparentament l-iżjed insinifikanti. Dnub li forsi anke n-nies ma jgħoddux bħala dnub. Illi tiżloq bil-sienek. Illi fenna fjena. Kelma kważi pastaza u hekk. Ġesu jgħid illi ngħidilkom illi kull kelma traskurata illi nies jitkellmu għad iroddu reżukont dwarha f'jum il-ġudizzju. Hemm jum il-ġudizzju ċertament fil-konklużjoni tal-istorja umana Ġesu se jkolli mħallef tagħna u qed jgħidilna qed jafżana u hekk anzi minn qabel illi għal kull kelma bla kont illi aħna nlisnu kultant ngħidu jibda hekk irridu nagħtu kont tagħha. Irridu nagħtu kont tagħha. Għaliex? Għax dak li joħroġ mill-ħalq joħroġ mill-qalb. Ħireġ mill-qalb. Mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Ġabu wissina dwar din il-qada ta' diskors laxk, diskors immorali, diskors gittib, esagerat, illi dana, illi nħobbu ngħidu jgħid illi l-sin huwa nar. Dinja ta' inikwità jew dinja ta' ħażen. L-sin hum qiegħed fost il-membri tagħna, għandna ħafna membri, dejn, saqajn, widnejn, għajnejn, fosthom l-sin. Li tebba l-ġisem kollu jqabbat il-korsa tal-ħajja u imqabbat mill-infern. X'waħda din? Konna nifhmu. L-sin huwa tant ħażin il għaliex huwa mera tal-qalb ħażina. L-sin jikxfek. U allura ma nistawx nirraġuna ngħidu hija billi żlaqt bil-sieni billi għad ebda dnub muvenjali. Teoloġija kattolika hawnhekk hija żbaljata bl-ikraħ. Meta tagħti li nies jifhmu li hemm dnubiet serji li jaqtawk minn Alla u dnubiet li venjali. Mhux kulħadd bniedem tagħmilhom kważi minn ma trid. Ġesu jgħid li imqar kelma traskurata waħda trid tagħti kont tagħha. Ġesu qiegħed hawnhekk jurina illi weħidna aħna bla tama. Imma bih imlibsin bil-ġustizzja tiegħu. Imraxxin bid-dem tiegħu. Maħfurin bis-sakrifiċċju tiegħu. Għandna ikollna konfidenza illi nidru quddiem Alla avolja għadna notru. Alla jaf min huma l-ġusti tiegħu. Dawk illi jimxu skont il-kmandamenti tiegħu mingħajr tiegħu. Kull persuna finalment ikollha tagħti kont ta' kull indiskrezzjoni. Sew kwa fl-emil, kull falliment morali jew f'ħsibijietna x'jgħaddi minn moħħna. Ħsibijiet ta' ejra, ta' supervja, ta' arroganza u anke bl-ilsien. M'hemm ebda indikazzjoni aktar qawwija ta' siġra ħażina mill-frott ħażin tad-diskors. Diskors huwa valenus, għalhekk Ġesu hawnhekk isejħilhom lil dawn in-nies li kienu qed jopponuh nisel il-lifat. Il-lifa f'ħalqa x'kapaċi tagħtik? X'għandha f'ħalqa? Il-valenu. Għandha l-valenu. Il-ħalq valenus jiżvela qalb avversiva għal Alla. Vers 37, għax minn kliemek tkun ġustifikat jgħidilna Ġesu u minn kliemek tkun ikkundannat. Minn kliemek turi illi inti ġust quddiem Alla. Għaliex? Għax il-sinek tużaħ biex tfaħħar il-Alla, biex titolbu, biex tirringrazzjah għal barkiet kontinwi tiegħu,
biex inti tagħti xhieda dwaru, dwar tjubitu, dwar il-ħnina tiegħu. Biex inti tgħin tonkoraġġixxi twissil il-ħadd ieħor, qed tużaħ tajjeb, tużaħ b'mod ġust, għaliex għax inti ġust. Bi-kliemek, minn kliemek tkun ġustifikat, tkun muri bħala ġust. Imma minn kliemek ukoll tkun ikkundannat. Minn kliemek tkun ikkundannat. Il-kliem ta' kull individwu huwa evidenza esterna tal-karattru intern tagħna. Il-reazzjoni tal-skribu l-Farizej li kien qed jisimgħu il-Ġesu hawnhekk. X'kienet? Weġbuh billi qalu għallim, irridu naraw sinjal mirakolus minn għandek. Ok, qed tgħidilna dal-affarijiet, imma kif nafu li dak li qed tgħid huwa minnu? Għalfejn għandna naċċettaw it-tagħlim tiegħek. Urina sinjal mirakolus, il-Lut kienu nies eċċezzjonali, fis-sens li fosthom bħala poplu Alla wera il-meravilji tiegħu, il-mirakli tiegħu. Minn żmien Mosè illi ikkastiga u ħarbat imperu l-Eġittu biex salva lill-poplu tiegħu u baqa' juħsibhom fid-deżert, daħħalhom fil-art imwieda, ħaħsibhom mill-edewa tagħhom, il-profeti fosthom ħafna drabi għamlu mirakli. U allura Ġesu ta' Nazaret, għana niddomandaw minn għandek, jekk inti vera profeta, jekk inti vera mallem mibgħut minn Alla, nixtiequ naraw sinjal mirakolus minn għandek. U tgħidli bir-raġun għala le. Ftakru, Ġesu kien diġà għamel batafjun mirakli qudiemhom. Kien ilu jagħmel mirakli għajjem in-nies mill-mewt, li t-torox jagħtihom is-smieħ, lill-lom jagħtihom id-dawl, lill-imbikmin jagħtihom li jitkellmu, it-sopob illi huma mill-mitraħ tagħhom u jimxu. Trid miraklu ieħor allura. Dik l-attitudni turi x'qalu rridu naraw sinjal mirakolus minn għandek. U għal darb'oħra l-sien jikxef xejn fil-qalb. Għaliex b'did-domanda tagħhom urew l-ebusija u l-istinazzjoni ta' qalbhom. Kemm hemm bżonn nagħmel miraklu qudiemkom bħalli kieku jtgħidilhom Ġesu, kemm hemm bżonn. U allura ma jpaxxihomx. Ma jaqax għalihom. Għaliex għax il-rikjesta tagħhom ma kienx sinċira, kienet motivata biss mill-inkredulità, nuqqas ta' twemmin, stinat. Ġesu kien jilqa' għandu nies illi għandhom mistoqsija qed ifittxu iktar. Nikodemu, Ġesu laqgħu. Għafu kien bil-lejl se taqallu issa wasal biex norrot ta' laqgħu imma. U kompla diskursata miegħu u rieħ il-vera bżonn tiegħu li jitwieled mill-ġdid. Ġesu laqgħu għandu nies illi urew bżonn ġenwin. Anzi ħabb jaċir bihom, laqgħuhom tom merba. Ma hawnhekk naraw il dawn l-opponenti tiegħu huma malizzjużi u ipokriti. Għax isejħulu għallim. Jekk jiena sejħ xi ħadd għallim. Biex vera nkun qed ngħidlu hekk bl-onestà x'nagħmel allura? Dak li jgħidli huwa bonfatt, dak li jgħidli naċċettaħ u nipprattikah. U allura għax m'intix taċċetta dak li qed ngħidlek jien, dak li qed ngħidilkom jiena. Għallhom Ġesu. U allura le. Ebda miraklu ma ħanamlilkom ħlief il-miraklu ta' Ġona il-profeta. Ġenerazzjoni ħażina u adultera tiddomanda sinjal mirakolus. Iva, Ġesu għaraf illi dawn in-nies bl-attitudni tagħhom, bil-reżistenza tagħhom, kienu juru li aħna ġenerazzjoni ħażina u adultera. Jiġifieri nies illi warrabna lil Alla meta aħna suppost qegħdin ingawdu patt miegħu u xirka miegħu qegħdin ġiburuna bħal nies adulteri. Immaġinaw mara adultera illi taqlibha lil żewġa regolarment tmur marġi l-oħra u fl-aħħar tax-xahar tmur għand żewġa u tgħidlu daħħalt il-paga oħroġ li niekol f'restorant. Żewġa taħseb illi iċċedi għar-rikjesta tagħha ma tarax.
daħħalt il-paga sifir safra ma tarax. Għalhekk ġenerazzjoni ħażina u adultera. Ġesu ma kienx lest u għadu sal-lum mhux lest illi sempliċement jagħti juri mirakli meta jaf dak il-mirakli jkunu moħlijin fuq nies li mhumiex lesti li jemnu. Mhumiex disposti biex jemnu. Ebda sinjal mu se jingħata għala lil din ġenerazzjoni li fis-sinjal ta' Ġona l-profeta. Taf l-istorja ta' Ġona hija storja history. Iġifieri storja li ġrat verament. Mhix ħrafa, mhix leġġenda. Profeta ta' vera, li Alla qallu mu Ninwe li kienet belt ta' vera u pritkala 40 jum ieħor u dil-belt tkun meqruda. U Ġona ma rridx imur għax kien jaf illi jekk jindmu dawn nies edewa tal-Lut l-Assirjani Alla jaħfrilhom. Ma rridx imur. U qabad Ninwe tinsapaw qabad vapur law l-Tarxix flok l-Ninwe. Alla bad balena, il-kelma propja hija monstru tal-baħar, ħuta kbira ħafna, u belatu, u dam 3 ijiem u 3 li fżaq il-ħuta, sakemm kien irreġettat il-ħuta vomtatu lura fuq l-art biex imur l-Ninwe. U dan ma l-Ninwe bħal profeta imqajjem mill-mewt li kien fil-qiegħ tal-baħar. Walla qajmu mill-mewt biex jippreżenta ruħu qudiem in-nies ta' Ninwe u qalilhom 40 jum ieħor u dil-belt se tkun meqruda. U ma qalilhomx però jekk tindmu Alla jaħfrilkom qalilhomx dik. Għax ma rridx li jindmu. Imma n-nies ta' Ninwe irraġunaw qalu għalfa ħeqridna. Mhux għax aħna idolatri, mhux għax aħna ħsiena, mhux għax aħna nsejnieh l-Alla. Walla nidew sawma ġenerali fuq kulħadd, anke fuq il-bejjem, u Alla ħenna l-jom u ħafrilhom. U ma qridhomx. Dan huwa s-sinjal illi Ġesu qal senat lil din ġenerazzjoni ħażina u adultera. Sal-ġurnata tal-lum, is-sinjal illi ħadd ma jista' jmerih u li Ġesu tqajjem minn bejn l-imwiet. Bħalma Ġona kien fżaq il-balena 3 ijiem u 3 iljieli, hekk se jkun bil il-bniedem f'qalb l-art għal 3 ijiem u 3 iljieli. Ġesu qed jgħidulhom tridu tkunu ċerti li jiena profeta mibgħut mis-sema, li jiena l-Messija. Stennew għad inqum minn bejn l-imwiet u ma jkollkom ebda skuża. U dik hija s-sitwazzjoni tagħna llum il-ġurnata. Il-qawmien mill-mewt huwa fatt storiku. Ġesu ta' bilħaq qam minn bejn l-imwiet, der disċipli tiegħu, tagħhom ħafna provi infallibbli u ċerti illi ta' bilħaq kien imqajjem il-mewt, u min irid jippilla, min irid jipprotesta kontra Alla għax ma tajtniex evidenza biżżejjed, Alla għadu sallum jgħidu ħares lejn ibni rixoxtat minn bejn l-imwiet. Dik hija l-prova illi Ġesu huwa ġenwin. Ġesu huwa ġenwin. Il-mirakli illi naqraw dwarhom fil-Bibja hemm diversi, però kollha jagħtu xhieda tal-glorja u s-seta tal-Alla. Kull Kristjan jemmen fil-mirakulus. Ma tistax tkun Kristjan jekk ma temmenx fil-mirakulus. Alla u Alla li jagħmel eġubijiet. Il-meravilja tal-ħolqien fil-bidunet li mhix xejn minna ma kellu materja prima Alla, mhix xejn ħalaq univers hekk vast bil-kumplessità tal-ħajja u diversi mirakli oħra li jsemmew, però frattant il-Kristjan bil-forsi jrid jemmen fl-inkarnazzjoni u fil-qawmi mill-mewt ta' Ġesu. Ma jistax tkun Kristjan jekk inti ma temmenx illi l-iben tal-Alla sar bniedem bħalna u għex ħaj perfetta fostna. Ma jistax. Hija inkredibbli, nammetti. Hija inkredibbli. Moħħi ma jwassal qas jibda biex iwassal. Illi Alla etern assuma li nnifsu laħam u Adam u ruħ raġonevol bħal tiegħi. Aħsbu ftit dwarha. Jista' jkun? Hija xi ħaġa inkredibbli.
imma xi inkredibbli nemmina. Tgħidli għaliex nemmina. Għax qed twarrab moħħok u ma tix tkun intelligenti, le, għax il-kelma tal-Alla hija valida. Alla tkellem, tidher xi ħaġa ta' barra minn hawn, però darba Alla ta' xhieda dwarha. Ekku. L-inkarnazzjoni wkoll il-qawmien mill-mewt. Ebda xjentist, ebda raġel f'sensieħ ma jiġih f'moħħu jgħid li bniedem illi l-ħajja fiżika tiegħu intemmet, qalbu m'għadix tabbad, moħħu m'għadux jiffunzjona, illi jgħaddu 3 ijiem u jerġa' iqum ħaj. Qatt ma smajna bihom dal-affarijiet. Xi ħaġa impossibbli, xi ħaġa assurda imma nemmina għax qiegħda fl-Iskrittura. Alla tagħna huwa Alla tal-meravilji. Kull min jemmen li Alla huwa l-ħallieq ma jsibix diffiċli. Illi jemmen illi fil-milja ta' żmien bagħat fostna l-Ibnu Ġesu biex ikun il-qarn tas-salvazzjoni li huwa wiegħed permezz tal-profeti tiegħu. Il-sinjal ta' Ġona, ġifieri il-fatt illi għandek Ġona qajjem mill-qiegħ tal-baħar u ppreżentat lin-nies ta' Ninwe. U tom dit twissija 40 jum ieħor u dil-belt tkun meqruda. U Alla qed jagħtina l-istess probation. 40 fil-Bibja huwa il-numru tat-testjar. 40 sena fid-deżert, Ġesu dam 40 jum fid-deżert, mbaġġar bux-xitan, huwa n-numru tal-testjar. Alla qed jagħti lil kull waħda minnha se jekk tgħix 40 sena, 80 jew 120 qed jagħtik l-omor tiegħek huwa 40 jum ta' probation. X'se tagħmel? Se temmen f'Ġesu irxoxtat għal fidwa u l-maħfra tad-dubiet, jew se tibqa' fis-sinazzjoni tiegħek. L-Nileviti nidmu b'sentenza waħda. Ma qraw ebda ktieb, ma kellhom ebda Bibja, b'sentenza waħda nidmu. Jekk inti għadek tirreżisti u għadek ġiba bitqila u għadek qed tgħid imma għadni ma tgħallimx biżżejjed, ma nistax nikkonverti għax ma nafx, in-Nineviti se jqumu fil-ġudizzju u se jikkundannawk għax huma nidmu b'sentenza. U int għandek volumi sħaħ ta' tarif illum il-ġurnata. U tibqa' ma temminx, ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Ġesu ċertament qabel nnifsu li bħalma n-nies Nineviti għad iqumu fil-ġudizzju dawn huma n-nies allura reali, hekk ukoll Ġona kien reali, Ġesu huwa reali. Ġesu kull meta jirreferi għal xi storja jew avveniment fil-Patt il-Qadim li għalina nsibuha daqsxejn fanciful, daqsxejn immaġinattiva, tifhem ewla. Tifhem illi raġel tibtibelaw balena u jibqa' ħaj jew fenna fina dulluvju mad-dinja kollha kif jista' jkun. Ġesu meta semma dal-affarijiet qatt, anzi tagħna kull evidenza illi hu jaċċettom bħala history, jaċċettom bħala avvenimenti reali li ġraw f'din id-dinja reali illum il-ġurnata. U daqs kemm hu reali illi Ġona preżenta ruħu quddiem in-Nineviti. Hekk ukoll Ġesu huwa realment irxuxtat mill-mewt. U qiegħed illum il-ġurnata. Huwa diġà iddikjarat li ħajkun l-imħallef tas-sema u l-art. Alla jgħidilna ta' l-liben biex ikollu biex ikkommetta fideh kull ġudizzju. Qatt nidru quddiem bin il-bniedem biex nagħtu kont ta' emielna, ta' diskorsna, wara ma taħsibx li diskors ta' ċajta pastaza. Taħsibijietna imqar tal-ħwejjeġ li supposta minna bqajna ma minniex. Il-kwistjoni kollha ġifieri Ġesu hawn qed jgħidilna qed iġibna darna mal-ħajt u qed jgħidilna temmen jew ma temmenx.
ها ذاك اللي الله وتق بجسو كريستو تانا ستامبي من قبل اللي كانوا يجريك. جونا مقيم من زق الحوتة، جسو مقيم من زق الارض، مدفون في القبر قرشو شتات ورا 3 أيام. أكتر من هيك. اسمه قال السلطانة تا شيبة، السلطانة تا النفسنار. يدنا قاعد تتقيم في الجوديتسو مع الجنراسيون، تكون دنا اش جيت من ترو فلارت، جيت من البوت شيرن 100 ميل البوت بيش تسمع العرف تا سلمون ووار تنسب شي حاجة أكبر من سلمون. ما دي متى سمعت اللي سلمون بن دافيد ورث الترون والكبر السلطنة تياو وبنى بالاتس فينومينالي يعني نفسه، بنى التمبيو تالا وكلو أرماتا زويمل ستالل من كلش كلو، وبنى بنيت ولي كلو فاما تعرف كبير دان السلطان عشان الله زينو دان ودشرنمنت كبير. دي السلطانة تريد مور زور دان السلطان اتو من التعمية وقلب الكورزيتا تاعها قامت من بوستا كانت لسه فياج سكابروز ذاك النهار، مش ايروبلان دقسك سياح ودقسك، فياج بريكولوس وطويل وتقاية كبيرة باش تلتقى مع سلمون. وقالوا رهنا اللي عندنا كلش مفروش فوق التبيت، أنا الميدة مفروشة بالبنة وبالهن التالة وما نرسقوش باش ناكلوا. السلطانة النفسنارات تتقيم في الجوديتسيو مع دي الجنراسيون، ناس اللي سمعوا ويبقوا استناتي ويبقوا يبونوا ويبقوا يفتقوا ويكفلاوا ويسيبوا السكوزي. داون الناس اللي رجلنا فيتي السلطانة نفسنار ناس أخرى في التسمية العادي ام ديفرسي، داون يكلهم ويس إن أس داول منا يكون داناو ليلنا اللي الله تاعنا داول أبوندانتي ونبقوا نالقوا عينين عليها. السلطانة تا شيبة خادت أكسيوني، مرت عند سلمون وقالت له شنو رياش كله وسماله العرف تا فمه، قالت له النفس بس رaccontawli tal-fama tal-rikkezzi rjali tiegħek. Ma ħadet azzjoni. Int se titqanqas, se tinvestiga, se tiċċekkja l-fatti. Id-destin etern tiegħek jiddependi fuq ir-relazzjoni tiegħek ma' Ġesu. Hemm relazzjoni vitali u ħajja ma' Ġesu jew huwa frustier għalik, huwa frustier jew feddej. X'inhu għalik? Huwa stranġier għalik? Forsi smajt bih. Huwa stranġier għalik jew nkella huwa salvatur potenti. F'dan il-pass hawnhekk Ġesu jippreżenta lil nnifsu bħala l-ewwel nett id-denunzjatur ta' d-dinja preżenti. L-opinjoni ta' Ġesu, il-fema ta' Ġesu dwar l-andament ta' d-dinja. Il-bniedem mill-antik sissa jibqa' bniedem u huwa bniedem Ġesu jsejjalu siġra ħażina, nisel tal-lifat u li għandu teżor ħażin f'qalbu. Ġesu jiddenunzja din id-dinja ħażina, jikkondanna. Jgħid li hija bla tama. Vers 39. Ġenerazzjoni ħażina u adultera tiddomanda sinjal mirakolus. Anke meta turi interess fir-reliġjon, fil-fidi, l-interess tagħha huwa fals. Għax tiddomanda ħwejjeġ li m'għandix tiddomanda u mhix lesta li tilqa' dak li Alla jrid jagħtiha, u ċoħe il-maħfra tiegħu permezz tas-sakrifiċċju ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu f'dan il-pass ukoll jurina illi minn bniedem imħassar u ħażin kapaċi jagħmilna tajbin u produttivi. L-eżempju tas-siġra.
siġra li tista' tkun tal-lewsmor kif għadna, Ġesu kapaċi jopera fik permezz tal-Ispiritu tiegħu biex jagħmlek siġra produttiva bi frott tajjeb, bi frott bnin. Ġesu jippreżenta lilu nnifsu wkoll bħala dak li jagħtik il-ħajja, jagħtik il-ħajja bil-mewt tiegħu. Kien f'żaq l-ar ta' 3 ijiem, maqtul, mitfun u mqajjem u l-Apostolu Pawlu jgħid li prattikament dan huwa l-Vanġelu. Dan huwa l-bxara tajba. Illi Ġesu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura kien mitfun, kien imqajjem wara 3 ijiem skont l-Iskrittura. Il-prova illi kien imqajjem der il-ħafna f'okkażjonijiet, f'postijiet differenti biex jagħtihom prova illi iva, ekku għam il-mewt. Dik il-ħajja tar-rixxoxt ta' Ġesu Alla jiddepożita fil-ruħ tiegħek u jagħmlek ħajja għalih. Aktar minn hekk. Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala sors ta' kull erf u tarif. Aħna bnedmin nixtieq nkunu nafu vera, nixtieq nkunu nafu u ninvestigaw u nitalmu. Ġesu għas-sors, lajn ta' kull erf u ta' kull tarif. Akbar minn Salamun qal. Ir-realtà li ġabilna Ġesu bil-miġġa tiegħu hija akbar minn ir-realtà tas-saltna tiegħu. Tad-dritt tiegħu fuqna. Għaliex għandu dritt għax hu ħalaqna. U fdina. U wkoll sejħilna. Ġesu wkoll l-imħallef tiegħek fil-ġudizzju finali. Meta isemmi l-ġudizzju minn kliemek tkun ġustifikat, minn kliemek tkun ikkundannat b'mod indirett, Ġesu qed jgħid jien ħankun dak. Illi jew niġġustifikat, jew nikkundannak. Ftakru fil-ġudizzju, Ġesu ix-xenarju jpoġġi qudiemna n-naċ u l-mos. N-naċ fuq l-lemin, il-mos fuq ix-xelluk. U l-naċ fuq l-lemin jgħidilhom kont bil-ġuħ majtuni, bil-għaċċu sqejtuni, fil-ħabġ ġejtu żuruni. Qed jurihom li l-ħajja tagħhom kienet ġusta. Għax hu għamilhom ġusti. U l-ħżiena jurihom jiddenunzjahom bħala ħżiena skont l-opri tagħhom. U għalhekk finalment jgħidilhom morru minn fejni, ja misħutin fin-nar etern ippreparat lix-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu. Għal hemm l-imberkin f'din id-dinja hemm ukoll misħutin. Ara ma jkollok ebda dubju f'liema kategorija qiegħed. Il-Vanġelu huwa aħbar tajba x'qed jistiednek biex inti ddur li Alla mill-idoli tiegħek biex isservi l-Alla ħajju veru. U biex jistenna l-ibnu mismewwiet. Ikollok tama illi meta Ġesu se jiġi finalment fil-konklużjoni ta' din il-ħajja terrestri ikun it-tama tagħna li jarafna bħala n-nies ġusti tiegħu. U miegħu wkoll inkunu niddaħlu biex nirrenjaw miegħu tul l-eternità. Bħalma qal Mosè fl-antik. Qiegħed qudiemkom il-ħajja u l-mewt. Il-barka u s-saħta. Għażlu l-ħajja biex tgħixu.